Il-gvern identifika tliet prioritajiet fis-saħħa: il-kura primarja, is-sitwazzjoni fl-emerġenza u dik tan-nuqqas ta' mediċini. Dan qalu l-Prim-Ministru Joseph Muscat waqt intervista fi program tar-radju imxandar il-ħadd li għadda fuq One. Il-Prim-Ministru qal li s-sistema tas-saħħa hija waħda mill-ikbar sfidi li dan il-gvern qed jiffaċċja wara li l-gvern nazzjonalista irnexxielu jaħbi sewwa ħafna l-problemi fil-qasam tas-saħħa. Gvern Laburista sab sistema imnawra minn ġewwa bla ebda pjan fit-tul u bitmexxija bbażata fuq management by crisis fejn bosta drabi jinstabu soluzzjonijiet ta' malajr u għal dak il-ħin. Is-sistema tas-saħħa tagħna hija imħassra. Rotten. Ġifieri u qiegħed nagħżel il-klim tiegħi b'mod konx imnawra minn ġewwa. U m'hemm l-ebda ma sibt l-ebda tip ta' pjan illi tgħid isma' kienu jafu fejn sejrin il-gvern preċedenti li ma kinux jafu. Kien management by crisis. Minkejja l-ftuħ tal-isptar Mater Dei, l-isptar San Luqa xorta baqa' jintuża u fil-fatt il-gvern nazzjonalista kien attent biex ma jiftaħx iktar swali fl-isptar San Luqa għax ma kienx jaqbillu politikament. Ma jgħidu l-isma jgħin iftħu dis-sala minn Saint Luke, ngħidlhom iva, mela le, jgħin iftħuha dis-sala, imma jgħidu li meta ħatalquha. Għax jekk intom ġejjin biex niftħu dis-sala, mbagħad meta ħatintela dis-sala tgħidu li niftħu sala oħra, ħanispiċċaw bi żewġ isptarijiet f'sistema li mhijiex sostenibbli. Il-Prim-Ministru faħħar l-impenn li qed juru l-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia biex isolvi l-isfida l-kbira tar-riforma fis-settur tas-saħħa. Huwa qed jaħdem biex jinstabu soluzzjonijiet kemm għall-problemi immedjati kif ukoll qed iħejji biex jilqa għall-isfidi li s-settur joffri fi żmien li ġej. Il-Prim-Ministru Muscat qal li kien l-istess Ministru Godfrey Farrugia li esprima x-xewqa li jinvolvi lill-eks Ministru tas-Saħħa u eks Kummissarju Ewropew John Dalli biex jgħin fit-twettiq tar-riformi li hemm bżonn li jsiru fis-settur.